Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Nġbarna hawnhekk dal-għodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqassa kemm hija ħaġa sabiħa. Qegħdin niċċelebraw in-novena bi preparazzjoni għall-miliet. Illum huwa l-aħħar jum tan-novena, id-disa' jum. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddies ejjew nagħrfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħ Leli Jalis u Federica Di Mek. Iben Alla li twellit minn xebba u sirtuna mulej ħniena. Iben il-bniedem li taf tagħdel in-natura dgħajfa tagħna l-bnedmin, Kristu ħniena. Iben il-bir tal-Missier li jissalva lil-ħutek u twassalhom fis-sema, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, issa li ris għal-festa ta' twelid ta' ibnek bħala bniedem, aħna għaddejja tiegħek bla ma jistħoq ilna, nitolbuk li jħenna għalina l-verb tiegħek li jogħġbu jsir bniedem minn Marija Verġni u għamma l-fosta. Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Malakija. Dan jgħid il-mulej Alla. Araw, jien se nibgħat il-messaġġier tiegħi biex iħejji triq qudiemi u minnu fih jidħol fit-tempju tiegħu is-sit li jintom qegħdin tfittxu. U l-anġlu tal-Patt li jintom tixtiequ, arawh ġej jgħid il-mulej tal-eżerċiti. Imma min se jissapporti il-jum tal-miġġja tiegħu? U minnu li se jieqaf meta jidher? Għaxu bħan-nar ta' wieħed li jsaffi u bħas-sapun ta' ħassiela. U joqgħod isaffi u jnaddaf fil-fidda, u jnaddaf l-uliet Levi, u jsaffihom bħad-deheb u l-fidda, u huma jsiru għal mulej nies li jagħmlu l-offerta bis-sewwa. U tibda toġbu lil mulej l-offerta ta' Ġuda u ta' Ġerusalemm bħal dari, bħal fis-snin li moddija. Ara, jien nibatilkom lil Elija l-profeta, qabel ma jasal jum il-mulej u jum il-biża'. U jdawwar qalb il-missirijiet lejn uliedhom u qalb l-ulied lejn missirijiethom li ma niġix naħbad għall-art u nħallija tinqered. Il-kelma tal-mulej. Sar responsorjarjum ngħidu flimkien, erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Traqat mulej għarafni, il-modijiet tiegħek għallimni, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni, għax intalla tas-salvazzjoni tiegħi. Erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Tajjeb u sewwa il-mulej, għalhekk juri triqtu lil-ħatja, imexxi l-imsejkna fis-sewwa, jgħallem lill-fqajrin it-triq tiegħu. Erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Il-modijiet tal-mulej kollhom tieba u fedeltà għal min iħares il-patt bil-liġijiet tiegħu. Mitħla il-mulej ta' dawk li jibżgħu minnu, lilhom jarraf il-patt tiegħu. Erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Inqumu bil-wieqfa. O Emanuel, Sultan tagħna li tajtna l-liġi, ejja u salvana, mulej Alla tagħna. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa.
F'dak iż-żmien Eliżabetta ilha żmien biex teħles u kellha tifel. Il-ġirien u qrabata semgħu li l-mulej wera ħnina kbira magħha u marru jifirħu magħha. Meta mbagħad fit-8 jum ġew biex jagħmlu ċ-ċirkunċiżjoni lit-tifel, riedu jsemmuh Zakkarija l-missieru. Imma qabżet ommu u qalet le iżda Ġwanni jkun jismu. Qalula ma hemm ħadd li jismu hekk fost qrabatek. Imbagħad bdew jistaqsu bis-sinjali lill-missieru x'qed isemmih. U hu talabhom xi ħaġa fuq ix-xikteb u kiteb hekk. Ismu huwa Ġwanni. U kulħadd baqa' mistaġeb. Dak il-ħin stess Zakkarija nfetaħlu f'ommu, irsienu nħall u beda jitkellem u jfaħħar lil Alla. U l-ġirien tagħhom ilkoll qabadhom il-biża' u bdew ixandru dawn il-ġrajiet kollha mal-għoljiet kollha tal-Ludija. U kull min kien jismagħhom kien iżommhom f'qalbu u jgħid mela x'għad ikun dan it-tifel. U tassew qiegħed il-mulej kienet miegħu. Il-kelma tal-mulej tifħejr lilek Kristu. Ħanejdilkom storja qasira, kien hemm żagħżugħ u kellu merħla kbira ta' naġ. U kien jitta fuq il-muntanja biex jara dawn in-naġ. Kien ikollu ħafna ħin għad-dispożizzjoni tiegħu. X'ħajaqbad jagħmel? Fuq il-blat, fuq il-muntanja, ra imnaqqax wiċċ sabiħ ta' Ġesu. U dan iż-żagħżugħ ma kienx ikollu x'jagħmel, kien joqgħod iħares lejn dan il-wiċċ sabiħ ta' Ġesu. Jgħaddi sigħat, iħares lejn dan il-wiċċ, sigħat sħaq. Fix-xitwa mbagħad kien inniżżel il-merħla fir-raħal, tajjeb, ma kienx jitla jara n-naġ, u kien jgħix ix-xitwa fir-raħal. U n-nies kienu jindunaw bih. U jgħidu dan jiġbaħ lil Ġesu. Dan wiċċu jiġbaħ ta' Ġesu. Hija storja ħelwa ta' Bruno Ferrero. Ara ftit. In-nies kienu jaraw fih lil Ġesu. Ħa nitkellmu fuq il-qari tal-lum. L-ewwel lezzjoni li smajna mill-profeta Malakija. Malakija kien jgħix fil-5 seklu wara Kristu, qabel Kristu. Fi żmienu kien hemm taħwid kbir. Kienu qegħdin jibnu t-tieni tempju ta' Ġerusalemm, imma kien hemm taħlit ta' familji, jiżżewġu l-barranejn, it-tempju, il-qassisin kienu saru laxkej, kulħadd jagħmel li jrid. U l-profeta Malakija jgħid ma jistax ikun. Ġej il-mulej jgħid jaqbad qisu forn. Alla mhuwiex merħej, Alla mhuwiex tagħmel beħ li trid u tagħmel kif ifettillek kif kultant nimmaġinaw aħna wkoll. Alla tant huwa ħanin li tgħaddih biżmien kif trid. Bil-mod, bil-mod. Il-profeta Malakija qed jippridka Alla żomm bil-mod. Ġej il-mulej jaqbad qisu forn u l-ħżiena jaħraqhom. Jgħid imma għandu jiġej Elija mill-ġdejd. Elija kien dak il-profeta li jittieħed fis-sema bil-karru tan-nar. U l-poplu ludi kien jemmen li għandu jerġa' jiġi Elija biex jippredka biex iħejji triq għall-Messija. Illud kellhom id-dawwa li fuq il-mejdax tal-ikel iħallu siġġu vojt għal profeta Elija. Ara. Daqshekk. Is-selta tal-Vanġelu tippreżentana t-twelid ta' Ġwanni l-Battista. Dan Ġwanni l-Battista li jgħidilna hawnhekk sal-luqa ħafna nies ferħu bit-twelid tiegħu. U l-iktar ħaġa importanti li tissemma diversi drabi hija l-ħniena tagħha. Il-mulej wera ħniena magħha ma' Eliżabetta. Imbagħad isemmuh Ġwanni Alla jħenn. Alla jħenn. Ara,
Ġwanni kien popolari immens mhux ta' bxejn hawnhekk qed jgħidilna li ħafna nies għalax qabża kbira. Hawnhekk ħafna nies jifirħu bit-twelid tiegħu u Ġesu laqqas biss ma kien hemm ħadd. Ġwanni kien popolari immens għaliex għax kellu ma jkun hemm profeta xi 200 sena fil-poplu ta' Iżrael u x'inraw il-Ġwanni il-Battista jippriedka. U jilbes bħal profeta Elija. Mela hawn hu Elija. Aktar tard Ġesu rajni jaftitilu l-nies jgħidulhom x'aħriġtu taraw fid-deżert. Għażbad ix-xejja l-marieħ bliedem bla sinsla. X'aħriġtu taraw wieħed jilbes sabiħ? Profeta iva ngħidilkom, Ġwanni huwa Elija li għandu jiġi. Ara, Ġwanni l-Battista b'dak il-mod qawwi li kien jippriedka bih kien Elija. Mela Ġesu qed jgħid Ġwanni kien Elija li jħejji t-triq u jien il-Messija. Ara, il-miliet irrid jibdilna. F'liema sens jibdilna. Ara, il-poplu l-poplu Ludi sam il-klib tal-Ġenesi. Tiftakru l-istorja ta' Adam u Eva għalfejn kienu mis-siġra biex isiru bħal Alla, hekk qalilhom ix-xitan, hekk qalilhom is-ser, u li qed tistgħu tieklu dak biex ma ssirux bħalu, ma ssirux bħal Alla. Ara, u kienu mis-siġra biex isiru bħal Alla. Alla żamma dik ix-xewqa tal-bniedem li jsir bħal Alla. Issa naraw kejf. Il-bniedem matul l-istorja, anke l-poplu Ludi, ipprova jiġbaħ lil Alla, isir bħal Alla, kejf? Billi jagħmel il-liġijiet, billi jikbel fil-poter, billi jissuppervja, modi strambi kif jiġbaħ lil Alla. Il-qassisin kif għamlu liturġija impeccabbli, mod kif nixbħu lil Alla. U l-mod kif għamlu bedu lil Alla min-nies. Il-Tempju ta' Ġerusalem, per eżempju, tempju sabiħ, imma ħadd ma jista' jesa. Ara, ħadd ma jista' jesa. Il-qassis kien jidħol fil-qaddis tal-qaddisin darba fis-sena. Ħadd ma jista' jsemmi l-isem tal-Alla. Ara, Alla qiegħed fuq il-bogħod u l-miliet jaqleb dan kollu. L-inkarnazzjoni tal-iben tal-Alla jaqleb din is-sistema kollha. Ġesu jiġi fostna biex jgħidilna kif insiru nixbħu lill-Alla. San Ġwan għandu sentenza jgħid il-dawk li laqgħuh lil Ġesu tahom is-seta li jsiru u li Alla. Ġesu ġie fid-dinja biex jgħidilna kif ħansiru nixbħu lill-Alla. Kif sa nsiru nixbħu lill-Alla? Mhux bis-supervja, mhux billi nagħmlu liġijiet, mhux imma billi nisibu l-kelma tiegħu u billi nieħdu sehem fl-Ewkaristija. Ara, dawn huma l-modi kif insiru nixbħu lill-Alla u nsiru wlied Alla, bismieħ tal-kelma tal-Alla u bl-Ewkaristija. Ix-xewqa li l-bniedem kellu fil-ktieb tal-Ġenesi seħħet f'Ġesu. Ġesu ġie jurina kif insiru nixbħu, kif insiru Allat. Alla sar bniedem biex lilna jollina inkabruh. L-aħħar ħaġa. Tiġi l-Knisja u ma tiġix il-Knisja l-istess. Tisma' l-kelma tal-Alla u ma tismax il-kelma tal-Alla l-istess. Titqalben u ma titqalbinx l-istess. Tagħmel l-adorazzjoni u ma tagħmilx l-adorazzjoni l-istess. Le mhux l-istess. Le mhux l-istess. Dawn l-affarijiet jagħmluna nixbħu lill-Alla.
insejru ulied Alla aktar jixbħuh. Ħuti eżis nitolbu bl-umiltà lil Alla missierna li wera magħna l-ħnina tiegħu meta bagħat lil Ġwann il-Battista biex iħejji t-triq għall-miġġa ta' ibnu Ġesu. Ngħidulu bil-qalb uri lilna mulej il-ħnina tiegħek. Uri lilna mulej il-ħnina tiegħek. Għas-saċerdoti biex bħala ministri ta' rikonċiljazzjoni bejnek u bejn il-bnedmejn ikunu messaġġiera ta' ħniena u maħfra nitolbu. Uri lilna mulej il-ħnina tiegħek. Għal dawk il-bnedmin li ma jridux jilqgħu il-verità tal-Evanġelju biex jarfu lill-ibnek Ġesu bħala l-feddej kif ħabbru Ġwann il-Battista nitolbu. Għall-anzjani u l-morda li huma weħidhom biex isibu appoġġ u għajnuna mill-qraba u l-ġirien nitolbu. Għalina l-koll miġburin fit-tempju tiegħek biex infaħruk bħal Zakkarija u Eliżabetta meta naraw l-ġubijiet li inti tagħmel magħna fil-ħajja sempliċi ta' kuljum nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna għal din l-Ewkaristija għatina li napprezzaw li skopru dejjem aktar il-preżenza tiegħek fostna nitolbu. Ismana, nitolbuk mulej għal daw kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li għallulna biex nitolbu għalihom jew wednihom it-talb tagħna, nitolbu bu speċjali għal morda, xaħat għalli jem xaħat ħajamel xi operazzjoni serja, nitolbu għalih biex il-mulejja tihom dak kull li għandhom bżonn fir-ruħu fil-ġisem nitolbu. Nitolbuk mulej ukoll għal paċi fid-dinja, dawwa lil mexxejja tal-pajjiżi biex jarfu t-toroq tal-paċi, tad-dialogu u mhux tal-armamenti u tal-gwerra nitolbu. Għarruħ Leli Ellis u Federica Demek biex tinsaħtijietom kollha u twassalhom fid-dawl u lena ta' dejjem nitolbu. Ngħidu flimkien Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej bħala tpattija sħiħa din l-offerta li bija nagħtuk qima perfetta biex niċċelebraw fema safja it-twelid tal-feddej tagħna fid-dinja bi Kristu siedna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox.
tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħajr bi Kristu siedna. Lilu ħabru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-Onveġni stennietu bl-akbar għoża. Ġwanni ħabru b'tifħil meta qorob u wrieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għall-misteru tat-twelid tiegħu biex isibna nislu nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni, mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kull wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt fil-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċukun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Leli Jelis u Federica Dimek li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtawa għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lilna l-koll nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missiena li jinti f'ismewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnati, ikun li tritient kif fis-sema hekk dafrar. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna d-nubietna bħalma nafru lil minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġri iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħalsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
Mulej Ġesu Kristu li qed l-apposti tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarrix lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li jinti trid fija. Int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħennarin. Bil-ħidma tal-Ispiritu Santu qed ħejli d-dinja dan il-ġisem u d-dem għat-testijiet eħlisni meħtijieti kollha u minn kull ħażin l-obbedien fidel lejn il-kmandamenti tiegħek tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejja. Bil-wieqfa ngħidu flimkien ir-ringrazzjament wara qalbejn. Għandkom il-kartej fil-bankijiet ta'. Ejja fostna mulej u bqa' magħna.
waqqaf fostna it-tinda tiegħek. Qed nistennew bil-ħerqa għax għandna bżonnok sħiħ. Ejja u ġib miegħek il-faraġ lil morda tagħna, il-maħfra lil dawk li draw fil-vizzju, id-dawl lil dawk li tilfu t-triq. Ejja mulej għax bridna u intlaqna, it-tama tagħna ntfiet, il-ġustizzja tagħna tħamġet, m'għadniex nafu nistennew. Insejna l-koll il-kuluri tal-paċi u tlifna l-gost u l-ħajra tas-sabiħ. Fakkarna għal dal-boħra li aħna l-koll l-aħwa b'wlied maħbuba tal-Missier. Ejja mulej Ġesu. Nitolbu. Issa li tqalbilna bl-ikel tas-sema fil-ħnina tiegħek mulej għatina sliem biex bl-imsiebaħ mixowla f'idejna nistennew u nilqgħu kif jixtaq lill-ibnek il-għażiż li ġej fostna li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Ħanejdu dak it-tliet Avamarijiet lill-Madonna f'ġieħ tliet ijiem li ġisimha daħam fil-qabar qabel talet is-sem. Nofruhom skont intenzjonijiet u l-bżonnijiet tagħna u għall-bżonnijiet tal-persuni li nixtiequ nitolbu għalihom. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem bżonn. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.